nemmen fik, issa int trid temmen pajjiżna, temmen fil-Partit Nazzjonalista u tatina l-fiduċja biex aħna naħdmu għalik. Kien dan il-qofol tal-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li saritlu mill-ġurnalist tal-Midja Laburista Samuel Lucas bħala parti mill-attivitajiet li qed isiru fi Pjazza Tritoni li qed ifakru il-kisba tal-indipendenza. Dwar iż-żieda fil-popolazzjoni huwa qal li pajjiżna ma jiflaħx iktar għal din iż-żieda għax Robert Abela u sħabu spiċċaw ġabu lil Malta arkubteja. Robert Abela jaqta' qalbu mill-popolazzjoni li jsolvija f'dal pajjiż, għata' qalbu mit-traffiku, għata' qalbu li ma jenqatannix id-dar f'dal pajjiż bħal maġġanna għal 6 ġimgħa, 10 ġimgħa, 12 ġimgħa fis-sajf li għadda, għata' qalbu li jindirizza l-korruzzjoni, anzi jagħmel minn kollox biex jiddefendi il-dawk illi bħalu huma korrotti, għata' qalbu illi lilek jagħtik kwalità ta' ħajja aħjar. Huwa tkellem ukoll dwar l-aħħar rekit ta' skandlu li sar fil-benefiċċji soċjali mill-Partit Laburista. Ara ma taħsbux illi din l-iskema ta' frodi u tixħim u skandli u ser u xiri ta' voti saret ekta din hija kriminalità organizzata minn ġewwa Kastilja. Persuni implikati huma kollha viċin il-Gvern Laburista huma kollha viċin Robert Abela. Il-verità hija illi dan kienet skema u tinsewix di għax dan huwa l-punt, din kienet skema biex jivvotaw lill-Partit Laburista. U għal-allegazzjoni ta' Robert Abela li hemm deputati nazzjonalisti involuti f'dan ir-reket, Bernard Grech stieden lill-ġurnalist tal-Midja Laburista biex imorru flimkien għand il-Kummissarju biex jinvestiga. Iżda l-istedina li jagħmel ma ġietx milquha. Jekk għandek xi allegazzjoni, jekk għandek xi informazzjoni, tlaqna issa għand il-Kummissarju tal-Pulizija. Ejja ħamorru. Waqt li wieġeb għal mistoqsijiet kollha minn kelli kien pressat mill-ġurnalista One News, Bernard Grech qal li kien gvern nazzjonalista li jagħmel investiment kbir fis-settur tas-saħħa. Aħna li bnejna l-Mater Dei, aħna li tajna sptar state of the art lill-poplu Malti, tajni regal li għadu jgawdi sal-lum. Aħna li investejna bnejna minna l-Oncology Center, investejna f'makkinarju ġdid. Għalli pajjiżna seta' kellu servizz ta' saħħa aħjar kieku ma tax il-miljuni lil Vitals u Stewart. Mela żgħir seraq 5,000 euro u tellajnih il-qorti. U Vitals u Stewart serqu 400 miljun u jibża jtellahom il-qorti. Ara, two weights, two measures għaliex. Għax Robert Abela huwa beżżieħ. Robert Abela huwa kompromess. Fakkar li s-settur ekonomiċi li għandu pajjiżna saru bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. Taħdmu fil-gaming bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. Taħdmu fl-avjazzjoni bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. Taħdmu fil-farmaceutika bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. Taħdmu fit-turizmu bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. Is-setturi ekonomiċi kollha saru bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jitkellem favur xogħol ta' kwalità. Għal kontrarju ta' dan, il-Partit Laburista huwa partit tal-gideb u tat-tixħim. Dawn partit tal-gideb, partit tal-frodi, partit tas-serq, partit tal-korruzzjoni, partit tat-tixħim. Huwa tkellem dwar kif il-Partit Nazzjonalista se jagħti ekonomija nadifa lin-nies, ekonomija li tipprovdi xogħol ta' kwalità l kulħadd. Aħna ħanittrasformaw l-ekonomija. Aħna se nagħtu ekonomija nadifa lin-nies. Aħna se nagħmlu ekonomija ċirkolari. Aħna se nagħmlu ekonomija li ma toħnoqx iktar u teqret l-ambjent. Aħna se nagħmlu ekonomija li tipprovdi jobs ta' kwalità għalikom u għal uliedkom. Marija Franca Lanza, Annet News.